Adolescenti ta' 14-il sena bl-isem ta' Lea Cox ingħatat il-premju Papa Pawlu 23 għat-tjubija. Dan wara li kienet anġlu għal seħbi ta' Kelly li bħal sejjetta fi Bnazzi spiċċat bi problemi f'saħħitha minħabba li l-ispina ta' dara kienet qed tiżviluppa brata ferm iktar maġla mill-kumplament ta' ġisimha. Dan poġġa lil Kelly fi stat kritiku ħafna tant li qabditha wkoll trauma li ġallita ma tħarix fiss f'għajnejn ħaddieħor. Le kienet qed fix-xogħol tal-iskola fil-waqt li meta l-kundizzjoni tagħha waqfet lil Kelly milli tkun tista' tikteb li ħadet l-irwol ukoll li tikteb in-noti kollha tal-klassi lil Kelly. Dan il-premju huwa organizzat mill-Laboratorju tal-Paċi li l-fundatur tiegħu huwa l-Patri Dionisio Mintoff u għalkemm qatt ma stennit xi premju Lea issodisfatta ferm. Sibna il-xulxin isna sena close ħafna. Qatt ma stennejt li ħanasal s-sawt, ħanasal għal-premju. Kelly stqarret li meta rrat li l-ħabibta tieħu l-premju fiċ-ċerimonja fejn kien hemm il-President tar-Repubblika għalija kien mument ta' ferħ. Dan għax il-premju u ċ-ċelebrazzjoni tal-biberija tagħhom u jawgura tajjeb li issa li Kelly qed terġa' tkun saħħitha lura, il-biberija tagħhom kull ma jmur tkompli tikber. Meta tkellimna ma' Kelly kellha biss appell wieħed liż-żgħażagħ Maltin. Ma jaqtawx qalbhom u jekk jaraw li hemm xi ħadd li għandu bżonn jgħinnu għadhem jagħtu jgħinuna x'ma jafux huma x'se jiġu bżonn il-qudiem.